Bini mġarraf, vetturi maħruqa, refuġjati jaħarbu minn darhom, toroq li spiċċaw ħerba, katavri ta' nies innoċenti u ma' dawn ix-xeni li nqabdu mill-kamera tal-fotografu Malti René Rosigno illi aktar kmieni dan ix-xahar żar l-Ukrajna fejn misbideħ l-esperjenza qattila ta' din il-gwerra. Kull 5 kilometri għandek iċ-checkpoints. U checkpoints vodi jistaqsuk ħafna domandi. Ok, minnu barrani b'passaport Ewropew bħal tiegħi pereżempju iktar jgħaddi malaj, però minnu mill-Ukrajna stess ma jemnuħx. Għax huma r-Russi u n-nies Ukrajna jixtiequ ħafna. Waqt li kien qed jiġi intervistat minn Robert Cremona fil-programm NetLife, il-fotografu Malti saħaq li fost in-nies fl-Ukrajna, propju fil-belt kapitali ta' Kiev, hemm żewġ biżgħat, is-separatisti Russi li ħadd ma jkun jaf min huma u l-burbardamenti tal-missili. Is-sigurtà tibża min-nies. Fimt għax ma tafx who's who. U daw fil-għaxija hemm separatisti Russi li joħorġu bil-lejl jisparaw fuq in-nies u da ma tkun taf qatt min huma. Sakemm tkun taf min huma ġed jisparaw fuq nies u tulejt. René Rosigno spjega kif meta ħareġ mill-belt kapitali tal-Ukrajina u mar postijiet oħra bħal Irpin u Buċa seta' jara bajneh massakri tal-waħx, xi ħaġa li se tibqa' stampata f'moħħu tul ħajtu kollha. Saru ħafna massakri, sparaw fuq in-nies fit-triq, bodri jiena rajt bajnejja tfal bidejhom marbutin u sparawlhom ġa rashom tfal. Da ma fajt tal-imġiena, bodri hawn min jgħidlek li dak kollha gideb li ma jistejla ħadd li huma gideb għax rajthom ovvjament bajnejja. Il-fotografu Malti qali għal kontrarju tal-esperjenzi li kellu fil-passat, din il-gwerra li bħalissa d-dejja fl-Ukrajina hija differenti għaliex nies innoċenti inkluż nisa u tfal qed jinqatlu intortament. Din mhijiex gwerra, il-gwerra ma tisparax fuq in-nies innoċenti fit-triq. U l-istejja ta' stupru li smajt huma tal-waħx. Stqaru koll l-aktar xena li tibqa' markata f'moħħu hija x-xena tal-oqbra tal-massa fejn numru tan-nisa u tfal inqatlu tħallew f'nofs ta' triq għal ġimagħtejn sħaħ. Jiena l-Libja rajt nies maqtulin mod makabru fejn ukoll kien hemm ukoll żgur kien hemm il-war crimes, però kien għadhom friskin qatlu 3-4 sigħat qabel ma wasalt jiena. Di differenti, di tara tfal li l-hom mejtin u mirdumin ġimagħtejn. Ir-riħa li kien hemm huwa unbearable, letteralment vedi il-prosecutors kollha bil-masks mux għaxem xie Covid, xie Covid emmek ovvijament hija nutli, ma teżistix fil-gwerra. Imma kulħadd biex ineħħi r-riħa li kien hemm, dan huma riħa ta' tfal. Di xi ħaġa li żgur ma ninsjaqat. Ġraja oħra li żgur mhux se jinsaqat hija l-istorja ta' mara li sfat stuprata minn numru ta' soldati Russi quddiem familta. Kien hemm waħda mara qed tispjegali li familta kienet kollha taħt l-art. Ġo bunker ir-Russi qegħdin jistupraw lil din mara. Fimtu mhux persuna waħda ma' 2-3-4 fuq l-istess mara u t-tfal tagħha jaraw kollox. Fimt vodri teknikament jiena li kieku jiena aħjar imut milli nara xi ħaġa issir qudiemi. Vodri din hija gwerra li ħatħalli ħafna effetti fuq l-imħuħ ta' tfal long term. Minnaħa l-oħra René Rosigno stqar li minn din l-esperjenza seta' wkoll jara kemm il-poplu Ukrenu poplu b'saħħtu mimli kuraġġ u solidarjetà. Din hija gwerra differenti, din hija gwerra tan-nies. Din hija gwerra ta' il-mara, it-tfal, ir-raġel bil-machine gun lesti biex jiddifendu l-pajjiżhom kontra armata li hija infinita. Qatt ma rajt poplu bħal da, poplu maqut li kulħadd letteralment lest biex jiġġieled. Desiree Grek, Net News.